Il-Ministru tal-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi żgħar Chris Cardona kien il-kelliem ewlieni f'Business Breakfast organizzat mill-BOV bħala parti mill-forum annwali għall-intraprendituri. Il-Ministru sqar li l-Gvern fl-aħħar jiem kellu diskussjonijiet mal-amministraturi tal-proġett ta' Smart City u ħabbar illi l-Gvern ser ikun qed jara li jinfetaħ uffiċċju tal-Aġenzija tal-Gvern MITA fi Smart City. Dan bilan li jintbgħat messaġġ b'saħħtu favur dan il-proġett kif kien imwiegħed qabel l-elezzjoni ġenerali. Il-Ministru Chris Cardona tkellem dwar diversi suġġetti marbuta mal-ekonomija fejn qal illi l-mira aħħarija ta' dan il-Gvern huwa li pajjiżna jkollu tkabbir ekonomiku u li jilħaq lil kulħadd. Semma sejħa l-espressjoni ta' interess li l-Gvern ser ikun qed joħroġ għas-sit fejn kien hemm ix-shipbuilding biex ikun żviluppat f'ċentru marittimu. U qal li l-Gvern qiegħed fil-proċess illi jiffinalizza din is-sejħa. Dwar l-investiment il-Ministru Cardona qal li l-Malta Enterprise ser tkun qed tassigura li dawk kollha li huma interessati li jinvestu f'pajjiżna ser isibu kull għajnuna mill-Gvern. U għatenna li l-Gvern ser ikun qiegħed iwettaq il-wedda elettorali li jnaqqas b'25% l-kontijiet tad-dawl, miżura li ser twassal għal tisħiħ fil-kompetittività tal-pajjiż. Meta kien mistoqsi dwar il-mekkaniżmu għall-għoli tal-ħajja l-kolla, Cardona kien ċar u qal illi dan ser jibqa'. Suġġetti oħra diskussi mill-Ministru Cardona kienu il-ħtieġa ta' spinta l-investiment ġdid f'Għawdex, ir-riġenerazzjoni tal-Craft Village f'Taqali u rwoli tal-ambaxxati Maltin barra l-pajjiż biex jattiraw investiment lejn pajjiżna. Il-Ministru Cardona tkellem ukoll dwar il-mod kif il-Gvern ser ikun qed jaħdem kontra l-prekarjat, speċjalment fejn jidħlu kuntratti tal-Gvern. U rjafferma li dan ser ikun Gvern favori negozji li ser ikun qiegħed jagħti kull għajnuna u attenzjoni lil min irid jinvesti f'pajjiżna.